Waqt li dan l-istazzjon staqsa qatt ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista dwar l-aġir ta' Karol Aquilina fil-Parlament, żewġ deputati dawru d-diskors fuq din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Dawn id-deputati huma Justin Xkembri u David Aġus li quddiem il-mistoqsija dwar kif Karol Aquilina qed jattakka lill-Speaker tal-Parlament, Angelo Farrugia, għażlu li ma jwiġbux id-domanda u minflok wiġbuna hekk. Tikkundanna l-attakk ta' Karol Aquilina fuq l-Speaker? Qabel mal-wan jirtira l-gideb illi gideb fil-konfront tiegħi min jista' nwieġeb mistoqsijiet minn ta'. Skomdu twieġeb fuq Karol Aquilina? Onorevoli, tikkundanna l-attakk ta' Karol Aquilina fuq l-Speaker? Kif il-wan li ġib dak kollu li ngħidilhom, allura għandek kumment. Taflu biex għandek kumment. Tali tweġibiet ġew fl-isfond li żewġ deputati huma fost numru ta' deputati oħrajn mill-oppożizzjoni li huma impjegati mal-gvern u ġew akkużati li ma jmorrux għax-xogħol. Fl-aħħar xhur kien żvelat kif bħala għalliem Xkembri b'mod partikolari ma kienx qed imur għax-xogħol filwaqt li Aġus kien qed jattendi b'mod ridott.